Ġimagħtejn qabel u ġimgħa wara l-aħħar elezzjoni ġenerali iddaħlu 47 ħaddim ġdid mal-Wayserv u wara talba tal-Ministru José Herrera dawn ġew deployed lejn ministeri oħra. Dan ħareġ waqt laqgħa oħra tal-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet Pubbliċi, il-PAC, wara mistoqsija lid-deputati nazzjonalisti Beppe Fenekadami u Claudio Grech bil-kap eżekuttiv tal-Wayserv Tonio Montebello ikkonferma li t-talba saret verbalment waqt laqgħa bejn il-Ministru Herrera, is-CEO innifsu u ċ-Chairman tal-Wayserv. Fil-laqgħa riżulta wkoll li bejn Jannar tal-2014 meta Montebello ntlaħaq CEO tal-Wayserv sa Diċembru tas-sena li għaddiet, in-numru ta' impjegati mal-kumpanija żdied għal aktar mid-doppju. Fil-bidu tal-2014 kien hemm 322 impjegat u fl-aħħar tal-2017 dawn telgħu għal 763. Skont statistika preżentata minn Montebello nnifsu, aktar minn 30% ta' dawk impjegati fl-2017 kienu ġejjin mid-distrett elettorali tal-Ministru Herrera. Fil-waqt li kważi 60% ta' dawk impjegati fl-2017 iddaħlu fil-ġimgħa tal-elezzjoni. Id-deputat Beppe Fenekadami rimarka kif id-differenza fl-ammont ta' skart riċiklat mill-Wayserv ma jirriflettix l-irdupjar tal-impjiegi miżjuda mal-kumpanija. Madankollu, mistoqsi mid-deputat Jason Azzopardi, is-CEO qal li jħossu komdu biż-żieda fl-impjiegi fil-perjodu taħt it-tmexxija tiegħu. Is-CEO tal-Wayserv ma jeskludix li seta' kien hemm intervent mill-Customer Care tal-Ministeru dak iż-żmien immexxi minn José Herrera biex persuni li tkeċċew minħabba passi dixxiplinarji reġgħu iddaħlu jaħdmu fil-kumpanija. Madankollu qal li ma jiftakarx kemm kien hemm minn dawn il-każi. Mistoqsi mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi dwar l-ingaġġ tiegħu bħala CEO tal-Wayserv, Tonio Montebello għall-ewwel qal li ma jiftakarx jekk kienx hemm sejħa għall-impjiegi. Madankollu u malajr kellu jbiddel il-verżjoni għax meta mistoqsi aktar minn darba kellu jistqar li kien ġie ingaġġat mingħajr sejħa. U kompla li madankollu l-predeċessur tiegħu kien ġie ingaġġat wara sejħa għall-impjiegi. Lejn l-aħħar tal-laqgħa id-deputati Laburisti innutaw il-pressjoni politika wara l-intervent tal-Ministru José Herrera fil-jiem ta' madwar l-elezzjoni u nfexxew jirrepetu sensiela ta' allegazzjonijiet fil-konfront ta' deputati nazzjonalisti.